Il-kap nazzjonalista Bernard Grech xejjen l-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika u qal l-enerġija tiegħu ma tiġix minn numri. Dan qalu fil-maratona li bija rid tiġbor il-flus għall Partit Nazzjonalista wara li ftit tal-jemilu attakka s-surveys u qal li dawn huma bħal referi mixtri. Jiena l-enerġija tiegħi ma tiġix minn numri, l-enerġija tiegħi tiġi mill-konvinzjoni. U tkellem ukoll dwar il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis li firdet lill-Partit Nazzjonalista. Fuq l-istazzjon tiegħu ammetta li daqqa kien il-punent u daqqa l-vant. U għalhekk anki kellna dikjarazzjonijiet li kultant varjaw. Dwar din il-liġi minkejja rapporti u sorsi fih dan id-dar ċentrali qalu li Bernard Grech mal-grupp parlamentari mbotta biex il-Partit Nazzjonalista joħroġ favur din il-liġi, il-kap prova jaħbi l-ġlied intern li kien hemm u qal li l-Partit Nazzjonalista mexa mal-prinċipji tiegħu. Aħna nimxu fuq il-prinċipju u l-prinċipju nżommu dejjem. Intantu l-intervista Grech ma felax ma jikritikax lil Partit Laburista u l-Gvern. Dan minkejja l-ġid kbir li nħoloq fl-aħħar snin favur kull faxxa tas-soċjetà Maltija, Bernard Grech għalhekk. Il-Partit Laburista kien dejjem dak il-partit li rid jagħlaq biċ-ċavetta kull aspirazzjoni u kull opportunità għaż-żagħżugħ Malti, għall-ħaddiem Malti, għall-istudent Malti, għall-professjonista Malti. Ma naqax li fl-aħħar jitkellem ċertu negattività fuq Malta u kompla ma dak li kien isostni li jistħi jgħid li hu Malti. Nerġgħu nġibuh ġawra f'nofs il-Mediterran.